L-uffiċjali ta' dwana għamlu t-tieni qabda kbira ta' droga kokaina fit-8 tiem meta rnexxilhom jinterċettaw żewġ containers b'konsenja ta' 51 kilo u 600 gramma ta' sustanza suspettata kokaina li l-valur tagħha fit-triq u stmat li laħħaq kważi 6 miljun euro. Id-dwana qalet li din is-sejba saret wara li l-uffiċjali ta' dwana skenjaw 7 containers li kienu għaddejjin mir-rotta suspettuża. L-għajnejn assisa tal-uffiċjali stazzjonati fil-Port Ħieles għarfu li f'żewġ containers partikolari kien hemm xi irregolaritajiet. Fil-fatt irriżulta li kienet droga moħbija fil-parti ta' refriġerazzjoni ta' dawn iż-żewġ containers li kienu qed iġorru kaxex mimlija bil-frott. Mid-tfittxija li saret irriżulta li fl-ewwel container kien hemm 20 pakkett kokaina b'pis ta' 24 kilo stmati 2,700,000 euro, filwaqt li fit-tieni container kien hemm 23 pakkett kokaina ta' 27 kilo u 500 gramma u li ammontaw għal aktar minn 3 miljun euro. Dawn il-containers kienu ġejjin mill-Amerika ta' isfel u kienu fit-triqthom lejn l-Albanija. Il-każ għadda fidejn il-Pulizija mill-iskwadra ta' kontradrogi filwaqt li nfetħet inkjesta maġisterjali. Id-dwana ta' tħajl il-Pulizija s-servizzi tas-sigurtà u lid-Dipartiment tal-Loġistika tal-Port Ħieles tal-kooperazzjoni tagħhom. Kien nhar it-tlieta li għadda li l-uffiċjali ta' dwana stazzjonati fil-Port Ħieles għamlu qabda kbir oħra ta' droga ta' 288 kilo kokaina b'valur ta' aktar minn 32 miljun euro. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.